L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Bl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixra l-misteri qaddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina l-li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, intoġbok turina d-dija tas-sebħ tiegħek bit-twelid ta' ibnek mill-Verġni Mqazza Marija. Għatina li b'fidi sħiħa inqimu il-misteru ta' din il-ġraja tal-għaġeb u nġeddu dejjem it-tifkira tagħha bġieħ li jistħoq ilha. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-imħalfin. F'dak iż-żmien kien hemm raġel minn Sora mit-tribù ta' Dan jismu Manuha u martu kienet sterili u ma kellix tfal. U der l-anġlu tal-mulej lill-mara u qalilha: Ara, int sterili u m'għandekx tfal, imma int se titqal u tilet iben. Issa qis li ma tixrobx inbit u anqas xorb li jsakkar u tiekol xejn imniġġes. Għaxara, int se titqal u tilet iben u l-mus ma jgħaddix minn fuq rasu għax it-tifel ikun nażir ikkonsagrat lill-Alla sa minn ġu fommu u hu jibda jeħles lill-Iżrael minit il-Filistin. U l-mara marret tgħid lil żewġha: Ġie ħdejja raġel ta' Alla, wiċċu wiċċ ta' anġlu ta' Alla, wiċċ li jbeżżek taraħ. Ma staqsejtux mnejn ġie u lanqas hu ma qalli ismu. U qalli: Ara, inti titqal u tilet iben u issa tixrobx inbit jew xorb li jsakkar u tiekol xejn imniġġes għax it-tifel ikun nażir ikkonsagrat lill-Alla sa min ġu fommu sakemm imut. U l-mara wildet iben u semmitu Sansun u t-tifel kiber u l-mulej birku u l-ispirtu tal-mulej beda jaħdem ġewwa fih. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Mulej, mimli fommi b'tifħirek u b'sebħek flimkien. Mulej, mimli fommi b'tifħirek u b'sebħek. Kun sur ta' kenna lija, intwet li tiġi dejjem is-salvani, għax blata u fortizzajn talija, Alla tiegħi ħarisni minit il-ħażin. Flimkien, mulej, mimli fommi b'tifħirek u b'sebħek. Għax inti Sidi it-tama tiegħi, mulej, inti l-fiduċja tiegħi sa minn żożiti, fuqek serraħt sa minn twelidi, sa minn ġu fommi inti ħatni flimkien, mulej mimli fommi b'tifħirek u b'sebħek.
Nersaq quddiem il-kobor tiegħek mulej Sidi biex il-ġustizzja tiegħek waħdek inxandar. O Alla, sa minn żożiti intallimtni u jiena sissa għadni nxandar eġubijietek flimkien mulej mimli b'fommi b'tifħirek u b'sebħek. O Għerq ta' Ġesse li waqaft bħala sinjal għal popli, ejja biex teħlisna u la tiddawwarx. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Fi żmien Erodi sultan tal-Ludija kien hemm qassis jismu Zakkarija mit-taqsima ta' Abija. Martu li kien jisimha Elisabetta kienet minn ulied Aaron. It-tnejn kienu ġusti quddiem Alla u jimxu bla nuqqas ta' xejn skont il-preċetti u l-kmandamenti kollha tal-mulej. Ulied ma kellhomx għax Elisabetta ma setax ikollha u t-tnejn kienu mdaħlin fi żmien. Mela ġara li Zakkarija kien qiegħed jaqdi dmiru ta' qassis quddiem Alla għax kien imissa t-taqsima tiegħu u skont id-drawwa ta' liturġija intażelu bix-xorti biex jidħol ġewwa fis-santwarju tal-mulej ħalli jaħraq l-inċens. Waqt ir-rit tal-inċens il-kotra kollha tal-poplu kienet qiegħda titlob barra. U derlu anġlu tal-mulej wieqaf in-naħa tal-lemin tal-altar tal-inċens. Zakkarija ma li raħ tħawwat u waqa' biża' fuqu. Imma l-anġlu qallu tibżax Zakkarija għax it-talba tiegħek instemet. Martek Elisabetta se tagħtik iben u inti semmih Ġwanni. Din tkun għalik ħaġa li tqanqlek bil-ferħ u tennik ħafna. U jkun hemm bosta li jifirħu bit-twelid tat-tifel, għax hu jkun kbir quddiem il-mulej, ma jkun jixrob ebda mbit jew xorb qawwi u jintela bi-Spiritu Qaddis sa minn ġu fommu. Huwa jreġġa' lil ħafna mill-ulied Iżrael lejn il-mulejala tagħhom u ġej qabel il-mulej mimli bl-Ispirtu l-qawwa ta' Elija biex irreġġa' il-qlub tal-missirijiet lejn uliedhom u lil dawk li ma jridux jobdu irreġġaħħom għall-għaqal tal-ġusti ħalli lesti poplu imħejji sewwa għall-mulej. Imma Zakkarija qal lill-anġlu kif inkun żgur minn dan għax jiena raġel xieħ u marti mdaħla fi żmien. Wieġeb l-anġlu qallu jien Gabriel li qiegħed quddiem Alla u bagħtni nkellmek u nwassallek din il-bxara tajba u issa tal-li int m'emminx kliemi li qed iseħħ meta jasal il-waqt. Ara, inti tibqa' imbikkem u ma tkunx tista' titkellem sa dakinhar li jiġri kull ma ħabbartlek. Sadattant il-poplu kien qiegħed jistenna li Zakkarija u kulħadd staġeb bid-dewmien tiegħu fis-santwarju. Meta mbagħad ħareġ ma setax ikellimhom u ntebħu li kellu xi dera fis-santwarju, beda jfhimhom bis-sinjali u baqa' mbikkem. Wara li mbagħad għalaqlu żmien tas-servizz tiegħu, reġa' lura lejn id-dar. Xi żmien wara martu Elisabetta nislet fil-ġuf u għal 5 xhur sħaħ fitxet li tinħeba min-nies għax bdiet tgħid hekk għamel miegħi l-mulej li jogħġbu jneħħili minn fuq il-għajb li kelli quddiem in-nies. Il-kelma tal-mulej. Tifħil lilek Kristu. Kif inkun żgur minn dan? Dan huwa il-kliem li qal Zakkarija lill-anġlu Gabriel meta dan derlu fit-tempju biex jagħtih l-aħbar li martu Elisabetta se jkollha iben il-Ġwanni Battista. Għallu diversi dettalji fuq Ġwanni il-Battista.
Ma reazzjoni ta' Zakkarija kienet kif inkun żgur minn dan. Huwa San Luqa l-uniku evanġelista li jġib dal-episodju ta' tħabbira ta' twelid ta' Ġwan il-Battista. Bħalma huwa San Luqa l-uniku wieħed li jġib ukoll l-episodju ta' tħabbira tal-mulej, meta l-Anġlu Gabriel der lil Marija. U jkun tajjeb li aħna nieħduhom flimkien dawn iż-żewġ tħabbiriet għax hemm ħafna li għalmuna għall-ħajja tagħna. Hemm id-differenzi għaliex meta l-Anġlu Gabriel der lil Zakkarija dan kien bniedem anzjan u kien assis li jaqdi fit-tempju u derlu fit-tempju. Mentri lil Marija l-Anġlu Gabriel, Marija żagħżugħa, derilha fid-dar tagħha. Imma ħafna xebħ, apparti li kien l-istess Anġlu Gabriel mibgħut minn Alla biex jagħti l-aħbarijiet tajba. Meta kellimhom, it-tnejn li huma tħawdu, kemm Zakkarija kif ukoll Marija. L-it-tnejn li huma l-Anġlu jgħidilhom la tibżax. L-it-tnejn ukoll l-Anġlu jgħidilhom l-isem tat-tarbija. Zakkarija qallu inti issemmih Ġwanni u lil Marija hu jkun jismu Ġesu. U fuq it-tnejn jgħid hu jkun kbir. U jitkellem l-Anġlu fuq il-ħidma tal-Ispirtu Santu. It-tnejn li huma Zakkarija u Marija iwieġbu b'mistoqsija. Wow li nixtieq li nirriflettu għax hija d-differenza li nistgħu naraw bejn din it-tħabbira tat-twelid ta' Ġwan il-Battista u tħabbira tal-mulej, tat-twelid ta' Ġesu. Zakkarija jgħid, kif inkun żgur minn dan? Kien raġel xieħu u Eliżabetta martu kienet imdaħla fi żmien u ma setax ikollha tfal. Mill-mistoqsija tiegħu hija kif inkun żgur, jiġifieri xi provi se tagħtini biex inkun żgur minn dan. U l-Anġlu tweġiba tiegħu kienet tal-li ma jemminx inti min tista' titkellem, ma tkunx tista' titkellem sa dakinhar li jiġri kull ma ħabbartlek. Kienet il-prova li taħ. Araw Marija li wkoll staqsiet. Qalet kif ikun dan? Marija mhux fittxet il-provi imma staqsietu jien kif se nidħol f'dan il-pjan speċjali ta' Alla. Dik kienet il-mistoqsija tagħha. Zakkarija kif qal l-Anġlu m'hemmx iddubita. Marija emnet. Fil-fatt il-ġrajja ta' Marija tispiċċa meta tgħid ara jiena l-qaddija tal-mulej isir minni skont kelmtek. U Eliżabetta meta Marija mbagħad tmur iżżura tgħidilha ħinja dik li jemmet li seħħ kol ma ntqalilha min-naħa tal-mulej. Isu kważi mhux bħal raġel tiegħi Zakkarija. Ħinja Marija li jemnet. U għandna l-isbaħ messaġġ ukoll għall-ħajja tagħna, il-qawwa tal-fidi. Il-fidi tgħinna biex aħna jkollna qalbna miftuħa għal Alla ħalli jagħmel ħwejjeġ kbar. Zakkarija nduna b'dan iktar tard. Nduna kemm hu veru dan li qallu l-Anġlu Gabriel seta' jara għax seħħ dak kollu li qallu. Marija wkoll.
Ma Marija tallimna propju din il-qawwa wkoll tal-fidi, u għalhekk illum aħna narfu ħafna fil-kelma ta' Alla kemm importanti il-fidi għall-ħajja tagħna. U li Alla jkellimna wkoll fiċ-ċirkustanzi differenti jgħinna biex ikonna qalbna miftuħ għalih. Mhux bil-forsa jiġi anġlu bħal Gabriel jidrilna hekk, ma kultant anke permezz ta' persuni li qishom anġli wkoll li jagħtuna parir tajjeb li jagħmlulna l-ġid. Dawn it-tnejn, Zakkarija u Marija, it-tnejn mbagħad għamlu innu sabiħ ta' tifħir lil Alla. Marija ftit wara tħabbira meta marret ant Eliżabetta l-innu tal-Magnificat, ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej. U Zakkarija meta twilet Ġwanni l-Battista mbagħad għamel l-innu sabiħ ta' Benediktus. Imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael għaliex ġie jżur jifdi l-poplu tiegħu. Jew llum nitolbu l-mulej biex isaħħaħna fil-fidi tagħna, ħalli jgħinna nelbu d-dubji wkoll li jitlu f'moħħna f'ħajjitna u biex fuq fomna ikonna wkoll dan il-kliem ta' tifħir ta' Zakkarija u ta' Marija. Imbierek il-mulej, ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej. Jew issa nresqu tal-bit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kum mulej mal-Knisja tiegħek għinna biex tkompli x-xanda l-Evanġelu tiegħek lill-ġnus kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex issaħħaħ fina il-fidi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Lum rajna fil-kelma tal-Alla kemm fl-Evanġelu ukoll raw qari fuq il-mara li ma setax ikollha tfal, nitolbu ħafna dawk in-nisa li jixtiequ li jkollhom tfal imma ma jistax ikollhom tfal jew s'issa ma kellhomx, tolbu mulej biex jagħtihom l-għajnuna kollha li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej biex aħna dejjem inħarsu nozzu il-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, nitolbu speċjalment għal dawk li għaddejjin minn dbatija kbira fil-mart tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk għal paċi fid-dinja, speċjalment fl-Ukrajina u postijiet oħra mifnija mill-vjolenza u l-mibeda, u nitolbuk biex aħna nkunu strumenti tal-paċi tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti mulej tilqaħħom fi ħdanek ta' il-faraġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa' mulej dawn it-talbiet tagħna żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fi ħnina tiegħek mulej ħares li dawn l-offerti dgħajfa li aħna ġibna fuq l-artal tiegħek, imlihom bil-qawwa tiegħek
biex jiġu konsagrati lilek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U ma'kom. miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq. Nirfawhom lej il-mulej. Nizzu ħajr il-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu ħabbru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-om Verġni stennitu bl-akbar għożża. Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u rieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għall-misteru tat-twelid tiegħu biex isibna nisru nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli mal-arkanġli mat-troni mad-dominazzjonijiet maqtejja kollha tal-eżerċiti tas-sema intendu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 u li Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mumlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewit. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sinata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' li d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħħal kalċi reġarat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton mi għaddejt tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li bit-tama tal-qawmien ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatinina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġin Qazzo, mal-Anna Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jiġu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema jekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna tobietna bħalma naħfru minn ħati għalina, għaddaħanix fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek.
Għatija slim u laqda li jintrit fija. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. ħaruf Talla li tneħħiet l-ubiet tad-dinja ħna lina. ħaruf Talla li tneħħiet l-ubiet tad-dinja ħna lina. ħaruf Talla li tneħħiet l-ubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Niżuk ħajr għal kull ma tajtna u għalla li tista' kollox. Fiħnina tiegħek nisselfina x-xewqa tal-ġrajja li sejra sseħħ fostna. Ħallib qalb safja nilqgħu it-twelid tas-Salvatur tagħna bil-ġieħ kollu li jistħoqlu bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inaqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nofru dan ir-Rożarju għal dawk il-koppji li jixtiequ jkollhom tfal imma s'issa ma rnexxilhomx ikollhom it-tfal biex il-Mulej jagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna
għalli kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera l-irwieħ kollha u jien dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saħtnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Kif Santo. kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrina dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu ġenera l-irwieħ kollha u jien dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saħtnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mit-inbin issaw fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewt tagħna amen.
Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Kif Santu. kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern. U ġenera kolla u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missirna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la ddaħannix fit-tiġrib iżda l-isna minn teni, ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mibnija mulejmija kien berk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Tlopalina mit-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mibnija mulejmija kien berk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Tlopalina mit-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mibnija mulejmija kien berk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Tlopalina mit-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mibnija mulejmija kien berk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Tlopalina mit-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mibnija mulejmija kien berk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Tlopalina mit-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mibnija mulejmija kien berk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Tlopalina mit-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mibnija mulejmija kien berk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Tlopalina mit-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mibnija mulejmija kien berk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Tlopalina mit-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mibnija mulejmija kien berk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Tlopalina mit-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mibnija mulejmija kien berk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Tlopalina mit-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern. Kull ġenera kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missirna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mibnija mulejmija kien berk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Tlopalina mit-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mibnija mulejmija kien berk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Tlopalina mit-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mibnija mulejmija kien berk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Tlopalina mit-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mibnija mulejmija kien berk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Tlopalina mit-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mibnija mulejmija kien berk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Tlopalina mit-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mibnija mulejmija kien berk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Tlopalina mit-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mibnija mulejmija kien berk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Tlopalina mit-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen.
Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mperek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mperek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mperek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Kif kien Santu. il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li inti omna li kisma tal-ftana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna dobitna ħarissa minna tal-infern. Kull ġeneral bih kollha u dawk li iktar jeħtieġu iħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames missiru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 tim sabu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missirna li inti fis-smewwiet għadda s-ismek tidi saħtnatek ikun li tritint kif fis-semi ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum maħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Kif kien Santu. il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li inti omna li kisma tal-ftana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubitna ħarissa minna tal-infern. Kull ġeneral kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. U ħanina pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa Missirna li inti fis-smewwiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum maħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Kif kien Santu. il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' Daw dejjem ta' dejjem id-dililhom. jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina.
mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu smana, Kristu ismana, Kristu l-qattal btana, Kristu il-qattal btana, Missier eternalla, ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis ħenna Alla, lina, Trinita qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħniena, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, xebba, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, l-iżjed safja, itlob għalina, l-iżjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull itlob grazzja, għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midimbin, itlob għalina, farax tal-migranti, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisra minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rosarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi drubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi drubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi drubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina għaddisom Alla, biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddeja tiegħek mulej Alla nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlawa fost tajja tas-sema, itfa bil-qawwa tagħla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jitġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek li l-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Qaddis Ġusepp ikun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, għalana l-grazzja, il-ħina u l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santo Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom għaddesin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina.
Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk nħossu fina bla għeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbirek kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluk glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.